Bir-rispett kollu, Prim Ministru, inti is-sitwazzjoni għalkemm jien ma nistennix mirakli għamilta qar milli sibta. Il-fatti juru mod ieħor qed nagħti l-figuri u dan il-figuri huma pubbliċi. Il-medja ta' mediċini out of stock fi żmien il-gvern ieħor kienet 130, aħna niżżilnija għal 40 u matul din il-ġimma kienet 20. Fuq mediċini out of stock, mhux talli l-problema saret iżjed gravi, talli llum smajna boħra. Rapporti minant Spiżjara, mhux minn għandi, minant Spiżjara, li qed jgħidu tafx qed jiġri. Mill-Ministeru jgħidu lill-ispiżeriji għal min għandha tkun il-mediċina. Melek sew, issa se tagħmlu diskriminazzjoni wkoll ma' pazjenti, illi pazjenti li qed jistennew għal mediċini out of stock jaslu, imorru u ma jsibuhomx u pazjenti ieħor għaxu tal-qalba għax ċempel lill-Ministeru isibhom